Jiena Manuel Mifsud u nagħmel ix-xogħol tal-qasab. Jien Anna Mifsud mill-Ħamrun u llum għandi 65. Jien l-qasab kelli qisni xi 10 snin xi bdejt naħdem il-qasab u għadni għaddejja fih. Bħala sena tal-qasab ilha għaddejja fil-familja ma' 300 sena għax hija apparti li hija sena antika. Bħalma għatlek hija sena ġejja dawn l-aħħar 300 sena mill-Bużnanniet kważi. Aħna proprja razzawċija mill-qala. Allora mbagħad kienu ġew il-Bużnanniet hawn Malta, stabbilixxew ruħhom hawn Malta u kompli jiġifieri tinħadem hawn Malta wkoll. Bħala sqaq il-qasab dak huwa msemmi għall-familjari, għall-Bużnanniet. Iktar kien razzett dak billi kien workshop tal-familja. Allora parspeċi sabu dak ir-razzett u mbagħad żviluppa kemm tela xibbini u hekk u ġie su forma ta' sqaq. L-isqaq mbagħad kiber għaliex bejt sijiet il-kuġini u da. Allura aħna biss konna familja ta' 13. Min għandu familja ta' 9, min għandu familja ta' 10. Sabiħ ta' l-isqaq u li titrabba isek familja waħda. M'hemmx differenza bej il-ġar u inti. Kważi jekk xi ħadd isejjer xi ħaġa jaqsamha ma' ħadd ieħor. Ommi u missieri iż-żewġu huma proprja primi kuġini ommi u missieri. Primi kuġini għaliex kienu joqogħdu fl-isqaq. It-siju missier ommi ġifieri u missieri kienu joqogħdu ġol l-isqaq. Allura ommi kienet tieħu it-te u l-ħobs lill-missieri li kien jiġi siju tagħha u kienu hemm missieri hemmhekk, ikun qed jaħdem ma' missieru. U parspeċi ħadu grazzja ma' xulxejn, issa daw primi kuġini, ġifieri. Fatt bħalma qed ngħidlek ommi kienet sejjaħ il-missieri tsi. U missieri kien isejjaħ lill-missier ommi u l-omm ommi tsi u tsija. Ġifieri xi ħaġa bħal speċi prodotta tal-isqaq ukoll. Qegħdin familja ta' 13. Jiena ninsab minn ta' qabel tal-aħħar. Jiena żgħira mill-bniet. Il-familja qiegħda komposta 9 bniet u 4 subien. Il-bniet bħal speċi il-kbira Gejta u mbagħad insieris nħawadu. Għalli aħferlu missieri kellu notebook għadu għandi bid-dati ta' meta twildu tfal. Allura meta xi ħadd jiġi biex jalaq żmienu kienet tradizzjoni ħelwa li pereżempju kienu kun niżemm il-qudies lagħtu każ nhar ta' ħadd jew matul il-ġimgħa hekk. Allura jekk xi ħadd se jalaq żmienu jgħaddi għand xi ħanut partikolari l-Ħamrun u jġiblu pasta. Allura il-notebook għadu għandi. Ommi ma kienx taf tħid għax ħafna min-nisa dak iż-żmien kien ikollhom pereżempju part-time biex jgħinu lill-familja min iħejt, min jinnitjassuf, ma kienx taf minn dawn l-affarijiet. Allura middet għonqa wkoll biex tgħin lill-missieri fix-xogħol tal-qasab. Aħna ma nafux ħjata u hekk imma itallimna ħjata mod ieħor, ħjata tal-qasba. Qisu ħjata u tagħmlu x-xogħol tal-purtiera u hekk. Bħala l-ewwel biċċa xogħol li għamilt jiena meta kont żgħir kelli qisu 8 snin, xi 8 snin. U niftakar qabel kienet tagħmel it-tendini tal-qasab daw tal-galleriji u kellha waħda mal-high-tech u middejt biex nimliha għax kont qatt noqgħod nara ġifieri ġranet qabel kif tagħmel u mort biex nagħmel bħala. U bħal speċi ta' tifel li kontu din l-imbirka tendina flok tal-lajta dritta ġibta fuq ġemp wieħed. U niftakar kien is-sajf u fis-sajf konna ndumu naħdmu daqqa sassijata fil-ħodu hekk. U niftakar li ħafillu kien hemm missieri hekk u ra li qiegħda fuq ġemp wieħed. Għall-isma' għal inti titgħallem is-sena tal-qasab. Għatlu ejwejn, għalli mela ħodd dak ix-xogħol li għamilt kollu. Għalli u tittarġa tibdih. Għalli u meta taħdem għalli tittoqgħod attent x'inti tagħmel. U niftakar kien sar il-ħin għall-ikel. U mbagħad qaltlu Alla jaħfel l-ommi qaltlu ħalli qaltlu se jagħmel għada qaltlu ħajji jkollu hekk Alla ħajjagħmel għallum, Alla x'la jrid jitgħallem, Alla ħajjitgħallem sewwa. U dik baqa' stampata f'moħħi. Min tendina tal-gallerija bdejna żgħira, għax dik tkun portiera żgħira, allura qisek qed titrenja fuq oġġett żgħir. Minn hemm bdejna naħdmu x-xogħol kbir imbagħad aħna. Jekk missieri kien jagħmel il-ħfief tal-qasab, ommi intefat tagħmel il-portieri tal-qasab, ommi tħanna jiena waħdi.
Oħti kienet tagħmel ġifieri x-xogħol l-istess xogħol li kienet tagħmel ommi wkoll portieri tal-qasab u anke kont ngħinhom. Alla fil-ommi kienet għaxxalna nofs fejn ikun hemm l-iżjed batija, u mbagħad aħna nkomplu nlaħħat isfel. Ikun iżjed ħafif. Jiena qudiem u wara jitqaxxal l-ewwel nofs tal-qasba u twadda bili biex nkompli nlaħħat isfel. U jiena bħal speċi is-sena tal-qasab inħobba għax ix-xogħol tal-idej nħobbu ħafna. Allura bdejt nara fejn nista' nara x'iktar ħalli kemm jista' jkun. Is-sena tvarja għaliex bħalma ngħidu bil-Malti, bħadba waħda ma sajjarx. Allura mbagħad tallimt nagħmel is-siġġijiet tal-qasab, dawk li huma l-antika bħalma kienu jkunaw fil-knejjes. Tallimt nagħmel is-siġġijiet oħrajn dawk li ngħidulhom aħna tat-toqob, kollu xogħol bl-idej. U waħda mill-affarijiet li tallimt ukoll għax rajna li kien hemm domanda għaliha, peress li aħna konna involuti wkoll imqabdin ma' ċertu lukandi hawn Malta biex infornuhom bil-portieri tal-qasab. Kienu talbuna nistgħux nagħmlu umbrelli tal-qasab. Allura bħal speċi ħadd taqsab bħala sfida, dawn l-imbrikin umbrelli tal-qasab għamilt waħda bħala prova u mexxejna, għamilna ħafna ġifieri umbrelli għaw lejna ħatta Buġibba, San Ġiljano u hekk kien hemm ħafna lukandi u anke restaurants li bħal speċi ħafna minnhom ikunu tal-istess owner. Allura l-ewwel ġalek tagħmel ġew lukanda. U mbagħad mill-lukanda jgħidlek isma' għandi restorant tagħmel li xi ħaġa restorant bħal speċi simili jew naqriġ kbar jew naqriġ kan skont id-daqsijiet li jkun irid. Bħala li konna naħdmu l-istess xogħol kien ikun vantaġġ għalina mill-aspett li il-familja qasab baqgħet maqgħuda, kollha qegħdin flimkien. Kulħadd jgħin il-xulxin. Jiena niftakar pereżempju kont nagħmel il-hampers tal-miliet. U kien ikollna domanda kbira għall-hampers tal-miliet għaliex qabel bdew jidħlu dawn l-affarijiet taċ-Ċajna hekk. Allura l-ewwel bħala klijenti kellna ħafna klijenti dulċiera magħrufina u Malta ditti kbar. Ifhem li tagħmel pereżempju kważi 3000 hamper kienet xi ħaġa kbira għandek ħafna domanda għalihom. Allura daka malli kienet tgħaddi l-festa ta' San Gejtanu f'Awwissu kont nintefa' nfassal il-qiegħan ta' dawn il-ħfief u ħafna minnhom dawk kienu jintlew fuq il-forma. Allura ħuti ġieli konna nkunu 8 aħwa, ġifieri kulħadd kont inqassamhom pereżempju min jimla, min jala, min idaħħal il-virgi fil-qiegħ u min jobrom, kulħadd biċċa xogħol assenjat għalih biex speċi x-xogħol jibqa' għaddej rutina. Kolli biċċa xogħol kbira ngħajjatlu biex jgħin. Imma jkollhom xi portiera li mmexxija waħdi, nippreferi nqum sija kmieni u nagħmilha waħdi għall-kwiet. Għax imbagħad isek ma t-7 nofs ta' filgħodu tarhom ġejjin jieħdu t-tejjiet u n-nisma' saqajja. Għax jiena fl-istess fejn naħdem, nieħdu naqra l-breakfast ukoll hemm ġew. Kuljum b'5 jew 4 hemm ġew. Jiena mal-Welu Carmen dejjem l-istess hemm ġew. Oħti ċattina tiġi xi 8 ta' fil-lejl għax mur naqra t-sorijiet tgħinhom, oħti l-oħra tiġi wkoll xi 7, ma flaxija nintaqgħu mbagħad nintaqgħu xi 6. Sa baqa dak is-sens ta' bħal speċi li s-sena tal-qasab hija waħda mill-fatturi li qed taqqat il-familja. Bħala sena tal-qasab tatni ħafna sodisfazzjon. Għaliex l-ewwel nett għamilna ħafna xogħol kemm lokalment u kemm għal barra minn Malta. Infatti wieħed mill-akbar sodisfazzjon li kelli meta hawn Malta kienu ġew grupp ta' modelli. Kienet ġabithom ditta partikolari hawn Malta u ġew hawn Malta u ftit qabel ġew hawn Malta avviċinawni li rridu jagħmlu xi ħaġa prodott Malti biex ituhom il-daw il-modelli. U waqt li konna qegħdin niddiskutu ħarġu bl-idea li daw irridu jagħmluhom. Isu bħal make-up basket. Ma kollox tal-qasab Malti, kollox xi ħaġa Maltija. U għall-ewwel bħal speċi il-mod kif iddisinjajna l-affarijiet u hekk bdejt naħseb li kienet sa tkun naqra diffiċli biex nagħmelhom għaliex li tagħmel xi ħaġa bħal speċi kollox bil-qasab Malti kienet tkun naqra waħda diffiċli għax bħalma ngħidu biex tagħmel offa tiddaħħal materjal ta' barra.
Imma minn hemm minnaw tħabbel naqra rasek u da jiena inħobb nimraħ fis-sena tal-qasab u inħobb pereżempju biċċa xogħol li tkun diffikultuża nidħlilha għaliex ittik sodisfazzjon. U ddisinjajt kollox jiġifieri u da u rejthom u noġob ħafna x-xogħol. Daw kienu forma ta' basket blatu u ma rridux tiben ta' barra ġifieri u t-tiben kien il-weraq tal-qasba. Flok irmejtu, bdejt inqattaw bl-imqas ftit, għamiltu il-bejs fil-qiegħ tal-qoffa u fil-qoffa poġġew is-sapun, ix-xampu, il-fwejja u hekk u mbagħad għamilt latu jien għalaq u da. U bħal speċi meta ditta partikolari rata bħal speċi oġobu. Għalt li isma' daw tista' tagħmilna minnhom għalt li biex inbijawhom u hekk għalt li veru ħarġu sbieħ u da. Għalt li fhem jiena persuna waħda naħdem għalt li aħna rridu għalt li kwantità kbira. Tara kwantità kbira ma nistax nagħmel ta' xi persuna waħdi. U dak tara jirrikjedi ħafna xogħol tara x'kollox m'hemmx forom daw kollox blidej. U bħal speċi l-ewwel bdew jiddeċiedu jistgħu xiġibu xi apparat minn barra biex jiena niġi mejju għalli daw l-imbirkien ħfief isiru. Imma mbagħad inqalgħu xi ntoppi hekk u kien sfaxxa kollox. Imma dak waħda mill-affarijiet li tawni sodisfazzjon. Ħaġa oħra wkoll li kienet tagħtini sodisfazzjon ukoll kbir kien meta il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni kien ġie Malta. Daka konna rridu xi ħfief biex ituhomlu rigal fl-aħħar qudiesa fuq il-fossa tal-Florjana. U bħal speċi ridduhom bil-partitions ġewwa wkoll għaliex ridu jagħmlu l-għeneb, it-tuffieħ, il-larinġ, in-naspli, fl-ixken tal-inbit. U ifhem fis-sena tal-qasab ma tistax xi kultant meta tiġi biex taħdem ikollok naqra marbutin. Għala biex tagħmel ċerti partitions mill-qasab għal qasab, bħal speċi tittoqgħod naqra attent. Imma mbagħad l-istess bħal maġra li fdaw tal-makeup u hekk ħabbilt naqra rasi u hekk u irnexxieli ħarġu sbieħ ħafna bqgħid ta' sodisfazzjon, kienu sodisfazzjoni lija. Għall-ewwel ma kontx naf li dawn l-imbirkien ħfief kienu sejrin biex jingħataw rigal lill-Papa. Imma mbagħad meta ġew għalihom u dawn l-affarijiet qalt li isma' waħda minnhom qalt li għandek xi naqra sigarelli qalt li ħamur u bojgħod. Qalt li għax daw qalt li minn hawnhekk qalt li rridu nibqgħu sejrin, qalt li narmawhom, qalt li ħan nibqgħu sejrin, qalt li l-fossa tal-Florjana bihom. Qalt li għal minn huma daw jien. Qalt li biex intuhom rigal lill-Papa. U bħal speċi dak il-ħin malaj ġibt kamera ħadtilhom ritratt, infatti għadhom għad għandi ritratt tagħhom ġifieri qiegħed għandi. Għad tagħmel tieni ċans qed ħan nieħu ritratt. Qalt li bad kienu batuli ritratt huma stess ġifieri kif kienu żejnuhom bil-frott u dawn l-affarijiet. Mbagħad meta ġie Malta il-Papa Benedittu kienu sejħulna wkoll biex nagħmlu xi portieri tal-qasab. Infatti fuq it-tribuna l-Florjana fuq wara tat-tribuna fejn kien hemm il-pultruna is-sedja tal-Papa kienu hemm portieri tal-qasab anke fil-ġemp. Kien hemm ħafna portieri tal-qasab konna għamilna xi jekk missejjer 25-30 portiera tal-qasab. Kienu dawru il-background kienu dawru kollu portieri tal-qasab. Daka kienu kol sodisfazzjon għalina ukoll. Tħoss sodisfazzjon għaliex l-ewwel nett iż-żjara ta' persuna daqshekk distinta bħal speċi ħadd tiġi kaverjata minn ħafna stazzjonijiet ta' televiżjon, kważi se jidhru mad-dinja kollha daw. Għala bħal speċi apparti li għandek dak il-prestiġju li xogħolok ħajder mad-dinja kollha għandek il-prestiġju li inti ħdimt xi ħaġa. Biex ġi dekorat post fej ħajkun hemm persuna distinta. Għalina ġifieri bħala kattoliċi, apparti li hija persuna distinta, hija persuna bħal speċi li hija kważi punta referenza għalina il-kattoliċi. Allora tħoss dik is-sodisfazzjon bħal speċi isma' għamil xi ħaġa għal il persuna li bħal speċi hija gwida għalija. Ħaġa li nħobb nagħmel ukoll meta jiġi il-Papa u Malta wara tgħaddi l-funzjoni u kollox ikunu qed iżermaw it-tribuna imma nieħu biċċa minnha biex inżomma rikordju ta' żjara tal-Papa. Pereżempju meta ġie Ġwanni Pawlu t-tieni kont qlajt biċċa briksa lewn rosa.
Mbagħad kien ġi Benedittu, meta ġi Benedittu kont tlabthom biex ituni folja chipboard. Kien hemm ħafna qisu chipboard mhix proprja chipboard imma qisu simili hekk. U peress li jiena nagħmel wirja tal-ġimgħa kbira, kelli l-intenzjoni li apparti ninżomm biċċa minnha di, rid xtaqt nagħmel salib minn di chipboard biex inżommu rikordju fil-wirja tal-ġimgħa kbira. U rnexxieli wkoll. Issa dal-aħħar meta ġie l-Papa Franġisku, kont qiegħed għaddej minn hemmhekk u kooperazzjoni kienet iżermaw it-tinda ta' fuq. U xi niżluha mal-artu hekk, bdew ħottuha hekk, u lajt biċċa isa perspex viola. U għandi wkoll. Jiena kollezzjonist, inħobb ħafna slaleb, kurċi festivari, ġifieri ta' metall, ta' njam, bronz, karta pesta. Għaliex hija tradizzjoni fil-familja bħal speċi mrobbin dejjem il-Knisja. Dejjem rajna fid-dar affarijiet tal-Knisja hekk. Missieri kien dilettant ukoll u anke kien meta kont żgħir jiena peress li dejjem urejt li xewqa li nsir saċerdotu hekk allura l-ewwel ma beda xra li set tal-varji tal-ġimgħa kbira. Żar u kien għamil l-Knisja insomma u minn hemmhekk bdiet il-ħajra bħal speċi l-xi darba nixtieq nagħmel wirja. U mill-istatwi ġew il-pittura, u mill-pittura ġew il-kurċifissi, u mill-kurċifissi ġew settijiet oħrajn ikbar ta' statwi tal-ġimgħa kbira. U għal dal-aħħar 13 sena kont intella wirja fil-ħamru tal-varji tal-ġimgħa kbira u aċċessorji oħra li għandhom x'jaqsmu mal-ġimgħa kbira. Bħal anke kurċifissi llum il-ġurnata ma tantx għadhom mhux ma tantx ma jinħadmu xejn jiġifieri ta' lavorju. U għandek ċerti pożizzjonijiet, pereżempju fil-kurċifissi ta' lavorju, Kristu jħares lejn xelluk għax hemm storja fuqhom dawn l-affarijiet. Kien hemm perjodu li fil-Knisja kellna żewġ papiet. Wieħed kien qiegħed Ruma u l-ieħor kien qiegħed Avignon fi Franza. Allura jekk inti tħares tkun qiegħed Avignon biex tħares lejn Ruma titħares lejn xelluk. Allura bħal speċi battibek tal-Papa bħal speċi li kien jgħix Avignon, kien hemm kurċifissi li qed iħarsu lejn xelluk. Kristu meta kien qed iħares lejn xelluk, meta kien hemm sala, kien qed iħares lejn il-ħallil il-ħażin. Allura kien hemm din l-imbirka storja bħal speċi il-Papa li hemm Ruma u l-Papa l-ħażin, jien il-Papa tajjeb li qiegħed Avignon. Allura bħal speċi kien ta' ordni biex isir daw tip ta' kurċifissi qed iħarsu lejn xelluk. Sfortunatament ħafna minn dawn il-kurċifissi ġew meqruda u ftit li fadal minnhom. Il-ħajra li nagħmel dil-kollezzjoni bdiet meta kont żgħir. Meta kont żgħir niftakar għamilt il-griżma u uqlajt l-ewwel kurċifiss mingħand uħti s-sor. Xejn partikolari, ġifieri kien kurċifiss tal-plastiku ma kien għal dak iż-żmien kien elaborat għax kien qisu skultura fil-plastik tipo ta' barokk, sil barokk u dejjem kien affaxxinani. Peress li għandi uħti soru klawsura l-belt, konna darba fi xar konna morru naraw, għax hekk konna ġifieri intitolati li darba fi xar, il-familja kienet mur tara. Jekk titilfu dak l-appuntament ma tistax mullada jew jumej wara, tistenna xahar ieħor u tkun ilek xarej ma tara mbagħad. Kont mort French tal-Arb. U meta insomma kien imissni, kont lajt mal-ħbieb, għalli daħħal l-arus miegħek. Għatlu mandi xarajjes. Għalli daħlu għatlu mandi xarajjes. U somma mbatt tħalta mill-nizzajt fuq moħħi għalli inta titħol suru tal-klawsura ma ta' Santu Agustin il-belt u tmut ġew. Issa u irrid immut fejn irrid immut. Wara 60 sena. Kien għamel jisu profezija. Niftu l-familja fl-axħar nettattilhom. Fl-axħar nettattilhom. Batalijom il-kappilla biex jgħidilhom. Alla inti qed tiċċajta, alla ma intu għandek wix ta' soru. Għax issa tara. Jiena ħadd ma kien jemmen li ħanidħol. Kemm missieri kien jgħiduk l-ġimgħa toħra niġi mmur għalih ma toqgħodx. U kelli ieħor għalih fil-lumiet koġin kien jgħidulhom dik nagħmel imħatar, laqas nagħmel 15 hemm ġew. Alla jtih il-ġenna fejqiegħed min jaf x'jgħid issa jgħidlek mhux 15 qadet 60 sena. L-oħt is-soru ma lħaqtix id-darin, daħlet meta bdejt nikberu.
Għal-bidu ma konx nifhimha għax kont għadni żgħirek 6 snin dak iż-żmien kelli naħseb. U meta bdejt nikber imma bdejt ngħid imma daw it-toqob għalfej. Għax minn kaxxi tarahom kont. Anka jekk konna rridu tabib, kienna sagristana faċċata tagħna toqgħod ampina minn għandna għal għandha. Hi kienet tiftaħlu. Ma konniex aħna mmorru niftħu t-tabib, hi kienet tiftaħlu. Per ngħidu nċemplu newla ġejjed tabib tiftaħlu, bat terġa' tagħlaq. Il-Knisja hi kienet tieħu ħsiebha mhux aħna. Tifhem? Ma mbagħad meta kien xi 10 snin ilu kien ġie l-ġeneral tal-ordni tagħna l-Agostinjan u għalilna ma tispilkomx il-qudiesa li qed taraw il-qudiesa fuq il-monitor. Għalilna neħħu, arrextawlu, ftħu bib ħorġu knisja. Bdejna ħorġu knisja. U mhux mill-bidu konna naraw fuq il-monitor. Kemm nisimgħu biss laqas saċerdot ma konna naraw. Bad kien iqarbilna mill-grada. Kienet stretta, Illum m'għadhomx daqshekk stretti.